Minkejja li ż-żieda tal-għolli tal-ħajja se tkun waħda baxxa meta kkumparata ma' snin oħra, dan ma jfissirx li l-Gvern mhux se jieħu ħsieb lill-familji fil-bżonn. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat u jagħti l-ewwel kummenti tiegħu waqt is-summit li għaddej fi Brussell. Il-Prim Ministru Muscat spjega kif iż-żieda għall-għolli tal-ħajja inħadem b'mekkaniżmu fiss u għalhekk meta l-Partit Nazzjonalista jiftaħar li fi żmien tiegħu kienet iktar ikun qed jammetti li taħtu kien hemm rata qawwija ta' inflazzjoni. Din id-darba is-sitwazzjoni kienet differenti għax kien hemm it-traħħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, għalkemm dan ma jfissirx li l-Gvern se jinsa lill-familji fil-bżonn. U allura fil-budget li ġej huwa fid-dover tiegħi bħala Prim Ministru li nara li dawk il-familji li minkejja il-fatt li l-għolli tal-ħajja matul is-sena li għaddiet żdied brata ferm inqas mis-snin ta' qabel, ma nistax naħseb li għax l-istatistika tgħid li hekk dawn il-familji ħajkunu kuntenti, anzi irrid nara li nwiżżunhom iktar, irridu naraw li ngħinuhom lil dawn il-familji. Jien nassigura lil dawn il-familji li ħankunu qegħdin naraw li fil-budget nkunu qegħdin nieħdu l-miżuri li hemm bżonn ħalli dak li ma nagħtatilhomx bil-kumpens għall-għolli tal-ħajja jingħata permezz ta' miżuri oħra. Huwa tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li Malta ssir ħab tal-enerġija fil-Mediterran, filwaqt li tibda tipproduċi hija stess l-enerġija. Il-Prim Ministru spjega kif permezz tal-qalba għall-gass se jinqataw 1,200,000 tunnellata ta' tħaħen u gassijiet. Il-pass li jmiss huwa li jkunu indirizzati tħaħen oħra, fosthom it-traffiku u apparat bħal tal-arja kkundizzjonata. Allura inħarsu lejn sitwazzjoni fejn Malta tkun mudell. Malta tkun mudell li tieħossib l-ambjent, li tieħossib il-kwalità tal-ajra li jkollna u jkollha iż-żmien biex tadatta. Rigward it-talba l-kjarifika tal-Kummissjoni Ewropea dwar il-budget, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li din il-kwistjoni se tkun riżolta fi ftit jiem.